Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fil-programm tagħna llum eżisti sejrin nibdew nirriflettu bil-mod il-mod fuq it-tieni dehra tal-Madonna ġewwa Fatima. Kif qegħdin nagħmlu se naqra ir-rakkont ta' Sister Lucia, imbagħad bil-mod il-mod nispjegah nirriflettu fuqu u naraw dan anke x'jista' ifisser għall-mixja tal-ħajja tagħna. It-tieni dehra seħħet fit-13 ta' Ġunju tal-1917. U Lucia tikteb hekk: Malli Ġaċinta, Franġisku u jiena konna spiċċajna ngħidu Rużarju, flimkien mal-ħafna nies li kien hemm, irġajna rajna l-berqa li kienet tirrifletti id-dawl li kien riesaq li aħna konna nażbuh sajjetti. Immedjatament wara il-Madonna kienet fuq is-siġra, l-istess waħda li kienet fuqha f'Mejju. Xi trid minni? Staqsejta jiena. Irridek tiġi hawn fit-13 tax-xahar id-dieħel. Tgħid ir-Rużarju kuljum u titgħallem taqra. Imbagħad ngħidlek xi rrid. Tlabta tfejjaq marit. Jekk jikkonverti ifiq din is-sena, wieġbet il-Madonna. Nixtieq nitolbok toħodni l-ġenna, talbitha Lucia. U l-Madonna wieġbet: Iva, se nieħu lil Ġaċinta u l-Franġisku m'għandhomx, iżda int trid tibqa' hawn ftit ieħor. Ġesù jixtieq jinqeda bik biex in-nies isiru jafuni u jħobbuni. Irid jistabbilixxi fid-dinja id-devozzjoni lejn il-qalb bla teba tiegħi. Id-dispjaċuta Lucia staqsieta: jien se nibqa' hawn waħdi? U l-Madonna weġbitha: le binti, jiddispjaċik ħafna, taqtax qalbek, jien ma nitilqek qatt. Il-qalb la teba tiegħi tkun ir-rifuġju tiegħek u triq li twaslek għand Alla. Fil-waqt li l-Madonna qalet dawn l-aħħar kelmiet, fetħet idea u għattini darba xieħditinna raġġi ta' dak l-istess dawl qawwi. F'dan id-dawl isna rajna lilna nfusna mitlufin falla. Ġaċinta u Franġisku kienu jidhru f'dik il-parti ta' dawl li kienet tiela lejn is-sema u jien f'dik li kienet imferxa fuq id-dinja. Quddiem il-pala tal-id il-leminija tal-Madonna kien hemm qalb imdawra bix-xewk li kienet qed jinfida. Fimna li din kienet il-qalb la teba ta' Marija, offiża bid-nubiet tal-umanità u li qiegħda titlob riparazzjoni. Eżisti jekk naraw li id-dettalji fis-sempliċità fil-qosor ta' din it-tieni dehra tal-Madonna hekk huma dettalji li ta' min jirrifletti fuqhom għaliex fihom ħanejdu hekk insights spiritwali profondi bħal dejjem. L-ewwel ħaġa hija interessanti li din id-dehra ssir fit-13 ta' Ġunju. 13 ta' Ġunju kif nafu hija l-festa ta' Sant'Antnin ta' Padova, però l-kemm aħna ngħidulu ta' Padova għaliex miet hemmhekk, imma Sant'Antnin mhuwiex minn Padova, mhuwiex mill-Italja, ma Sant'Antnin huwa mill-Portugal bħal Fatima. Allura interessanti li din id-dehra qed isseħħ anke festa li hija ħafna għall-qalb il-Knisja imma anke għall-qalb anke dan il-poplu partikolari. U dettall ħelu. Kif tibda l-ġrajja tiegħi? Spiċċaw jgħidu r-Rużarju flimkien mal-ħafna nies. Għaliex it-tfal wieġbu għas-sejħa li kienet saritilhom fit-13 ta' Mejju li jmorru fit-13 ta' kull xahar u naraw li f'Ġunju issa imorru mhumiex waħedhom imma magħhom tiżdied xi nies u jitolbu it-talba tar-Rużarju.
Dan kien fl-aħħar mill-aħħar wieħed mill-messaġġi anke li l-Madonna kienet qiegħda twaslilhom. Il-Madonna tidher fl-aħħar tat-talba tar-Rużarju lil dawn it-tfal. Interessanti jekk illi fid-deritt ta' Lourdes pereżempju il-Madonna tidher waqt it-talba tar-Rużarju u Bernardet titlob ir-Rużarju l-Madonna ma titolbux li fil-glorja ma żebbeġ il-kuruna. F'Lourdes tallimna kif Omna Marija damana meta aħna nitolbu Rużarju, nitolbu fl-imkien magħha bħalma kienu l-apostli fiċ-ċenaklu. Hawnhekk il-Madonna ma tidirx waqt ir-Rużarju u naħseb għandha talima lina eżisti. Għax il-Madonna mhix għalfejn tidrinna waqt li nitolbu Rużarju, imma turina li qiegħda magħna xorta waħda eżisti. Kull darba li aħna nitolbu ir-Rużarju, Marija qiegħda magħna għax aħna fit-talba ta' Rużarju nitolbu magħha. Imbagħad jgħidulna li kif temmew jitolbu din it-talba flimkien jerġa' jaraw dak id-dawl fis-sema risaq u d-dawl kien jiġi f'daqqa kienu jinterpretaw qisu sajjetta u immedjatament minn dan id-dawl il-Madonna terġa' tidher fuq din is-siġra illi fuqha dehret ukoll f'Mejju. Marija tiġi dejjem mid-dawl eżisti. Hekk dan id-dawl mhuwiex id-dawl tagħha fiha nfisha, imma huwa d-dawl ta' Kristu, id-dawl tal-Alla nnifsu illi jiddi permezz ta' Marija. U din hija hekk xi ħaġa li Omna Marija dejjem wieħed mit-titli tal-Madonna huwa l-Madonna tad-dawl saħansitra u Malta għandna anke xi kappelli li huma dedikata lill-Madonna taħt dan it-titlu. Ma Marija tiġi biex iġibilna dejjem id-dawl ta' Alla fuq ħajjitna. Interessanti illi hawnhekk għandna lil-Luċija illi tidħol mill-ewwel fid-dialogu mal-Madonna. Xi trid minni? Mistoqsija profonda eżistijaj. Għal dawn it-tfal illi f'daqqa waħda sabu ruhom f'din l-esperjenza li ma kunux qegħdin jistennewha, ma kunux qegħdin jiġru warajha. Titla b'mod spontanja f'qalbhom li din mhix esperjenza biex huma joqogħdu jgawdu xi esperjenza spiritwali u jattamilhom xi nies privileġġjati iktar mill-oħrajn, le. Imma din l-esperjenza tad-deriet tagħmilhom missjonarji, tagħmilhom għaddejja. B'xi mod eżisti din hija l-istess bħalma ġara mal-Madonna ġewwa Nażaret. L-esperjenza tagħha tal-Anġlu li tkun Alla mhijiex biex tagħtiha xi privileġġ u toqgħod gawdi xi status speċjali fis-Saltna Alla, imma biex issir għaddejja fis-Saltna Alla. Tantu hekk illi Marija tidentifika lilha nfisha quddiem l-Anġlu hawn il-għaddejja tal-mulej. Ħajsir minn nies kont kemmtek. U mbagħad issir il-għaddejja tal-bnedmin ukoll tmur taqdi Elisabetta. L-istess bħal Kristu eżisti li hu l-liben Alla li sar bniedem u ġi fostna jagħmilha ta' għaddej. Ġi għaqdina. U hawnhekk eżisti hija talima anke lina. Aħna l-esperjenzi spiritwali tagħna, il-mixja tagħna f'Alla, il-mixja tagħna fl-ispirtu, d-devozzjoni tagħna lil Madonna, x'qegħdin nagħmlu fiha? Qegħdin niġru wara esperjenzi? Qegħdin niġru wara fenomeni? Qegħdin niġru wara xi affarijiet sopranaturali hekk għal gost tagħhom, għal kurzità spiritwali tagħna, għax dan mhux tajjeb għal mixja tagħna ta' fidi. Il-ġiri wara affarijiet sopranaturali sew jekk ikunu minn Alla u sew jekk ikunu dubjużi għal ħajja spiritwali tagħna ma jagħmilx tajjeb. Il-mixja tagħna f'Alla twassalna biex insiru għaddejja mhux nies mirakolistiċi. Jiġifieri dejjem irridu s-sopranaturali, il-mirakulus, il-fenomenu. Le eżisti Alla ma jiġix biex joqgħod jagħmel dawn l-affarijiet hekk fihom infushom biex jentertejna l-kurzità spiritwali tagħna. Le. Il-mixja tagħna wara l-mulej, il-mixja tagħna f'kuntest anka dan il-każ ta' Fatima hija biex verament nixorbu s-sugu vera kif għamlu tfal.
Xi trid minni? Għalfejn din il-ġrajja? Għalfejn din l-esperjenza? Mhux li kien eżisti kull min imur f'santwarji Marjani imur b'dil mistoqsija f'qalbu. Jekk uħud minnkom forsi anka din is-sena ħatmorru Fatima, ħatmorru Lourdes, ħatmorru xi pellegrinaġġ Marjan fil-mixja tagħkom. Morru b'din mistoqsija f'qalbkom u lej xi trid minni. L-ewwel ħaġa, imbagħad nitolbu affarijiet oħrajn iva. Imma l-ewwel ħaġa xi trid minni. Li nitolbu l-Omna Marija tkun għalina gwida u dawl. Xi trid minni. U x'tgħidilha? Irridek tiġi hawn fit-13 tax-xahar id-dieħel. Tgħid ir-Rużarju kuljum u titgħallem taqra. Imbagħad ngħidlek xi rrid. Interessanti jekk illi hawnhekk titlob affarijiet sempliċi li tiġi fit-13 tax-xahar ta' wara, allura ta' Lulju, u din ġie kienet talbita dina li imorru fit-13 ta' kull xahar, li titlob ir-Rużarju kuljum ħaġa sempliċi u li titgħallem taqra. Interessanti. Dawn l-affarijiet interessanti fuq ġiex livelli. Number 1 illi l-Madonna ma tiġix titlob affarijiet ta' barra minn hawn. Affarijiet li huma sempliċi. Li xi kultant tgħid imma kien hemm għalfejn il-Madonna tidher Fatima biex tgħidilna nitolbu Rużarju. Iva eżisti għax l-iktar affarijiet sempliċi fil-fidi tagħna, fl-ispiritwalità tagħna, fil-mixja tagħna fl-ispirtu, xi drabi huma l-iktar affarijiet li aħna nagħtuhom bis-sieq naħsbu li l-affarijiet tal-Alla jiġu b'xi komplikazzjoni kbira, mentri l-affarijiet tal-Alla jiġu b'sempliċità kbira. Fejn hemm ħafna komplikazzjoni eżisti u probabbli Alla mhux preżenti, il-bniedem hu preżenti. U titgħallem taqra, għaliex? Għaliex il-qudiem kellha tafdala missjoni lil Luċija u naraw li hekk Omna Marija tieħu ħsieb anke dan id-dettall. Mhux biss affarijiet spiritwali, ma anke umani. Ħadet ssib li bħala om tajba, ħadet ssib l-edukazzjoni anke umana akademika ta' Luċija. Għaliex Alla jaf li aħna għandna bżonn il-mezzi biex aħna nkunu nistgħu naqdu ċerta missjoni li huwa jagħtina. Luċija biex tikteb dan kollu kellha bżonn titgħallem tikteb u taqra. Fl-istess ħin ma rċivitx don tal-Ispirtu Santu li b'mod awtomatiku titgħallem tikteb u taqra. Għaltilha tgħallem. Allura hawnhekk Omna Marija turina li flimkien mal-grazzja tagħha hemm ukoll il-kooperazzjoni tagħna li aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna. Il-mulek irid jisseta' jagħtiha dan id-don li titgħallem taqra u titkellem b'lingwi oħrajn, etc. Imma le għalilha tgħallem. U hawnhekk anke aħna rridu eżisti inħejju ruħna għall-missjoni li Alla qed jafdanna. Irridu nitgħallmu. Mhux kollox huwa minn Alla. Hemm il-parti tagħna rridu nagħmluha. Jekk inti missier u omm u trabbi, tgħallem kif trabbi. Aħna s-saċerdoti nagħmlu l-formazzjoni tagħna reliġjużi wkoll. Jekk int għandek il-missjoni ta' żwieġ, ifforma lilek innifsek għal ħajja ta' żwieġ. Jekk trid tikber fil-relazzjoni tiegħek mal-Alla, tgħallem iktar l-Iskrittura. L-affarijiet huma grazzja imma huma wkoll kollaborazzjoni tagħna mal-grazzja tagħha. Hekk Alla minn din l-ewwel parti ta' din it-tieni dera aħna nieħdu dan il-messaġġ eżisti li nistaqsu l-Omna Marija f'dan iż-żmien tgħinna niskopru Alla xi jrid minna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.